L-Għodwa tajba. Illum is-Sibt 22 ta' Awwissu festa tal-Imqazza Verġni Marija Reġina. Nilqakom għal qudiesa r-Rużarju immexxija minn Dun Jimmy Bonnici. Fl-Evanġelju tal-lum Ġesu jgħidilna il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom. Illum fil-festa tal-Imqazza Verġni Marija Reġina inresqu talbna lejha sabiex bħala narfu li aħna qaddejja tal-mulej u biex isir minna skont kelmtu. Fl-emintek is-Sultana imżejna b'deb ta' Ofir. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu, Amen, il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla l-Missier u l-Aqda fl-Ispirtu Santu tkun magħkom il-koll. U miegħek ukoll. L-Għodwa tajba ejjew flimkien għaddu dan il-ħin ta' talb speċjali biex nagħtu glorja lil Alla u biex inħallu lil Alla jkellimna illum mod speċjali fil-festa ta' Marija Reġina. Ħuti ejjew narfu l-ħniena kbira ta' Alla u nitolbuh jaħfrilna n-nuqqasijiet tagħna. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti, ħtija tiegħi bl-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob l-Imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġli u l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. U Alla inti rid li jom ibnek tkun omna wkoll u sultana tagħna. Fit-tiba tiegħek agħtina l-għajnuna tat-talb tagħha biex niksbu l-glorja ta' wliedek fis-saltna tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li miegħek jgħixu jisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu, Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekjel. Ir-raġel ġiebni ħdejn il-bieb li jħares lejn il-vant u ara il-glorja ta' Alla ta' Iżrael riesqa min-naħa tal-vant. Il-ħoss tagħha bħal ħoss tal-gliegel tal-ilma u l-art kienet tiddi bil-glorja tiegħu. U d-dera li rajt kienet bħal dik id-dera li kelli meta ġie biex jeqret il-belt u bħal dik li kelli ħdejn ix-xmara tal-kebar. Jien inxtħett wiċċi fl-art u l-glorja tal-mulej daħlet fis-santwarju mill-bieb li jagħti għan-naħa tal-vant. L-Ispirtu refani u daħħalni fil-bitħa ta' ġewwa u ara il-glorja tal-mulej imliet is-santwarju. U smajt min ikellimni mis-santwarju waqt li r-raġel kien wieqaf ħdejja u qalli: O bniedem, dan u post tat-tron tiegħi, il-post fejn inqiegħed qiegħ lejja u li fih jien se nagħmmar fost ulied Iżrael għal dejjem ta' dejjem. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lil Alla. Għas-salm inwieġbu flimkien, is-sebħ tal-mulej jammar fartna, is-sebħ tal-mulej jammar fartna. Ħanisma' x'jgħid Alla. Il-mulej is-sliem ixandar, qrib itassew is-salvazzjoni tiegħu għal dawk li jibżgħu minnu biex jammar is-sebħ fartna flimkien, is-sebħ tal-mulej jammar fartna. It-tieba u l-fedeltà jiltaqgħu, il-ġustizzja u s-sliem jitbewsu, il-fedeltà mill-art tinbet u l-ġustizzja mis-sema tixref flimkien, is-sebħ tal-mulej jammar fartna. Il-mulej ukoll jagħti l-ġid tiegħu u artna tagħti l-frott tagħha, il-ġustizzja qudiemu timxi u s-sliem fuq il-passi tiegħu flimkien, is-sebħ tal-mulej jammar fartna.
Alleluja, alleluja. Il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smawiet u l-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Mattew. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien Ġesu kellem lin-nies u lid-dixxipli tiegħu qalilhom fuq il-katedra ta' Mosè għadu l-kittieba u l-Fariżej, mela kull ma jgħidulkom huma għamluh u ħarsuh, iżda tagħmlux kif jagħmlu huma. Għax huma kliem biss għandhom imma fatti xejn. U ma jorbtu qated kbar u tqal u jabbuhom fuq spallejn ħaddieħor waqt li huma stess anqas b'sebaħħom wieħed ma jridu jħarkuhom. Kull ma jagħmluh għal għajnejn in-nies, għalhekk ikabru l-filatteri u jitawlu l-ġmiemen tagħhom, iħobbu l-postijiet ewlenin fl-imwejjed u s-siġġijiet ta' quddiem fis-sinagogi u jixtiequ min iselmilhom fil-pjazzezz u lin-nies isejħulhom Rabbi. Ma intom tħallux min isejħilkom Rabbi, għax li mallem tagħkom wieħed hu u intom il-koll aħwa. U ssejħu lil ħadd missier fuq din l-art, għax il-missier tagħkom wieħed hu dak li hu fis-smewwiet. Hekk ukoll tħallux min isejħilkom mexxejja, għax il-mexxej tagħkom wieħed hu il-Messija. Il-kbir fostkom għandu jkun il-qaddej tagħkom, min jitolla jitbexxa u min jitbaxxa jitolla. Il-kelma tal-mulej. Tmien wara il-festa ta' tluħ ta' Marija fis-sema, il-Knisja tistedinna biex niċċelebraw tifkira ta' Marija Reġina. U hija providenzjali wkoll il-Vanġelu tal-lum jagħlaq b'dan il-kliem min jitolla jitbaxxa u min jitbaxxa jitolla. Hekk il-figura ta' Marija li mxiet qrib ta' Ġesu, is-Sultan, li mbagħad hi miegħu is-Saltan ukoll. U allura tagħti t-tama lilna wkoll jekk nimxu ma' Ġesu bħal Marija aħna wkoll naslu l-insaltnu. Ekku għalhekk jew nimxu ftit ma' Marija ħalli naraw xi skopriet jew timxi hekk wara Ġesu. L-ewwel nett laqatni l-fatt li s-slaten normalment qisu kollha jkollhom ħafna sigurtà fil-ħajja tagħhom. Qisu kollox isibu lest kif ngħidu, kollox fuq it-tajjar. Filwaqt li Ġesu jitwielet fuq it-tiben f'nofs inċertezzi kbar, kellha tfittex fejn tista' twellet it-tifel, kellha taħrab biex tipproteġi lit-tifel mhux il-mod normali kif jitwielet sultan. Ekku f'dawn l-inċertezzi Marija titmexxa mill-weda, mill-fiduċja fl-imħabba t'Alla. Kienet semed dik il-kelma u jkun kbir u jissejjaħ bin il-għoli. Insibt grazzja quddiem Alla. Tafda f'din il-qawwa u tal-weda ta' Alla. Allura l-ewwel stedina ta' Marija llum hija li anke fl-inċertezzi li għaddejjin minnhom hekk uħud hekk milli titolbu magħna f'dan il-ħin, hekk qegħdin tgħixu ċertu momenti weħidkom. Tissieltu mad-diffikultajiet tal-ħajja, mal-inċertezzi tal-mart, mal-ansjetà li tġib magħha, hekk u tant sitwazzjoni oħrajn li tittaffaċċja fil-ħajja. Marija wkoll għexet l-inċertezza imma kellha l-konvinzjoni tal-imħabba u l-weda ta' Alla. Kieku aħna l-ewwel nett allura impoġġu l-fiduċja mill-ġdid tagħna fil-persuna ta' Ġesu li jidħol fl-inċertezzi biex imbagħad jgħaddina pass il-qudiem għas-saltna tiegħu. Kittina ħaġa li laqtitni dak li jgħid anke Ġesu meta jgħid Ġwan il-Battista xeħriġtu taraw fid-deżert.
bniedem li jibes fin, dawk li jilbsu fin fil-palazzi ssibuhom. Hekk Ġesu ma jgħix f'palazz laqqasu. Minnhom jgħid bin il-bniedem m'għandux fejn imit rasu. Imma jaf fejn imit saqajh. Hekk il-Malti jgħid fejn tħobb il-qalb jimxu ir-riġlejn. Hekk u Marija dak li osservat f'Ġesu ma baqax jgħix fl-erba' tikmamar li kellhom huma imma jimxi biex jersaq fejn l-imħabba tmexxih. U għalhekk Marija fil-Vanġelu ta' San Ġwan l-unika kliem li semmiet li nsibu li qalet huma żewġ frażijiet. M'għandhomx inbit, għamlu dak li jgħidulkom hu. Hekk għarfet xemm fil-qalb ta' Alla. U għalhekk aħna nsejħula Slim għalik Sultana, tal-ħniena. Hekk għarfet din l-imħabba kbira li hemm fil-qalb ta' Alla l-Missier. Hekk allura anki aħna hekk quddiem anke dak li ngħaddu minnu jew niftakru f'din l-imħabba ta' Alla. Quddiem anke d-diffikultajiet ta' ħaddieħor jew aħna wkoll nitolbu għall-oħrajn. Hekk hemm minnkom mill-postijiet fid-djar tagħkom, mill-isptar jew minn postijiet bħad-djar tal-anzjani, hekk tinterċedu titolbu għal minnu fil-bżonn bħal Marija quddiem Alla l-Missier. Hekk l-aħħar ħaġa li laqtitni f'Marija hija Marija wieqfa taħt is-salib. Għaliex ukoll minnu sultan minnu b'saħħtu jkollu min jiddefendih u jikkontrolla lil ħaddieħor. Ġesu jgħidilna il-kbir fostkom irid ikun il-qaddej tagħkom. Hekk minn fuq is-salib Ġesu jidħol ma' minnu fallut, mal-imsalbin tal-istorja tad-dinja li qed ngħixu fiha bħalissa. Hekk Ġesu jingħaqad ma' minnu msallab. Imma Marija taraf ukoll li fl-imsallab hemm ukoll irxoxt, u għalhekk tibqa' wieqfa. U għalhekk nitolbuha lil Marija kif nitolbuha wkoll fis-Salve Regina, Slim għalik Sultana, biex titlob għalina aħna għaddejjin mill-wied ta' dmuħ, meta aħna wkoll ngħaddu mill-falliment, meta mtaqlin mid-dnub li hekk jaqtalna qalbna, meta naraw l-inġustizzja, hekk jew impoġġu l-fiduċja tagħna fis-Sultan waħdini, Sidna Ġesu Kristu, li ma ġiex biex ikun moqdi ma biex jaqdi u jagħti ħajtu fidwa għal kotra. U għalhekk mill-ġdid ngħidula Slim għalik Sultana. Għallimna x'inhuma l-kwalitajiet tas-saltna tal-Alla, il-fiduċja fl-imħabba tal-Missier, l-imħabba li tmexxik lejn minnu fil-bżonn u l-għaqda sħiħa ma' minnu fallut u msallab mid-dinja nħallu lil mulejjer xuxtana bil-qawwa tiegħu. Marija għarfet l-imħabba kbira ta' Alla l-Missier. Aħna wkoll msaħħin anke mill-fidi tagħha impoġġu l-fiduċja tagħna f'Alla u nresqu t-talbiet tagħna. Tolbu l-ewwel nett tal-Knisja biex bħal Marija tkun qrib ta' Ġesu u taħdem għas-saltna tal-imħabba tal-paċi u l-ġustizzja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għas-slaten kollha tad-dinja sabiex bħal Marija ikunu attenti għal ħtiġijiet ta' dawk l-aktar dgħajfa. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbu għal dawk li huma weħidhom u li jitħabtu mal-problemi u l-ansetajiet tal-ħajja sabiex jarfu l-preżenza ta' Marija li titlob magħhom u għalihom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Tolbu għal dawk li bħal Marija jieqfu mal-oħrajn fl-isfidi tal-ħajja, tant nies li joffru solidarjetà, għajnuna konkreta, li jżuru lill-persuni l-oħrajn. Tolbu l-mulej biex jagħtihom il-perseveranza meta jiltaqgħu mad-diffikultajiet. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nresqu quddiem Alla lil ħutna l-morda, tolbu wkoll b'mod speċjali għal dawk li tilfu ħajjithom, hekk persuna oħra f'Malta li tilfet ħajjitha minħabba l-pandemija, l-COVID, biex il-mulej jagħtiha l-mistrieħ ta' dejjem
nitolbu għal raba li ħallewna, nitolbu wkoll għal migranti li mietu fil-Mediterran. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej tilqa' dawn it-talbiet tagħna u tkompli tikkonslana bil-preżenza tiegħek, int li tgħix wis-sal tagħna għal dejjem ta' dejjem. Mbierek int mulej għala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan il-ħobs li qegħdin nofrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Mbierek int mulej għala tal-ħolqien kollu għaliex fit-tjubitek tajtna dan l-inbit li qegħdin nofrulek frott id-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Tolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tagħna jkun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejh is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Aħna niċċelebraw it-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija, Omna u Sultana tagħna nresqu quddiemek mulej dawn l-offerti u nitolbuk li jkollna l-għajnuna ta' ibnek bħala bniedem li fuq is-salib offrilek lilu nnifsu vittma bla teba u li jgħixu jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej ma'kom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l fuq. Nerfgħuhom lejn il-mulej. Niżuħħar lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tas-sew mulej tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem nistqarru kemm inti tal-għaġeb fil-ħajja tal-qaddisin tiegħek. Imma li żjed illum fit-tifkira tal-Verġni Mqazza Marija aħna nfaħru il-kobor tat-tieba tiegħek bl-istess innu tarat il-ħajr li għamlitlek ibnek. Għax tassew ħwejjeġ kbar għamilt mad-dinja u xerrit fuq għal-ħniena tiegħek bla tarf. Meta ħarist lejn iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħek u bija tajtna l-awtur tas-salvazzjoni tagħna ibnek Ġesu Kristu Sidna. Bih il-tajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek, inqimu l-kobor tiegħek, flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu ntennulek qaddis, qaddis, qaddis. Mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Qaddis tassew int mulej inti lajn ta' kull qdussija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu. Li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati, ħal ħobs, ratti l-ħajr, qasam tal-id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħal kalċi reġa' ratti l-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: Ħudu ixorbu minnu l-koll għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra tad-dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi.
Dan hu l-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sem mill-ġisem u d-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u qed taqa' fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Charles, mal-Isqof Joe li qed jgħinu mal-ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmin. Ftakar fil-mejtin kollha daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek, ħenn għalina l-koll nitolbuk għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Ħankunu flimkien mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, mal-Arus tagħha San Ġusepp, mal-Apostli, mal-qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox. Flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kieku aħna wkoll bħal Marija nagħmlu post f'qalbna ħalli jsaltan Alla billi nfittxu li nagħmlu dejjem ir-rieda tiegħu. Nitolbu flimkien. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tieba u l-ħniena tiegħek il-paċi fi żmienna. Ħankunu ħilsa dejjem mid-dnub, imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw lena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Tiegħek jassaltna l-qawwa u l-glorja għal dejjem. Mulej Ġesu Kristu, inti qed lill-apostli tiegħek inħallilkom is-slim, nagħtikom is-slim tiegħi. Nitolbuk la tħares lejn id-dnubiet tagħna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek u għatiha is-slim u l-għaqda li inti trid fiha. Int li tgħix u s-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Għatu il-paċi lil xulxin. ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla, dan hu dak li jneħħi d-dnub tad-dinja. Ħenjien aħna li mistednin għall-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jisħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżdejt biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu t-talba għat-qarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok
fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu tiegħi biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Nitolbu. Irċevejna mulej is-sagrament tas-sema fiċ-ċokon tagħna jitolbuk biex ikun jistħoqilna post fil-mejda tiegħek ta' dejjem. Aħna li bil-qima kollha qegħdin inġeddu t-tifkira tal-Verġni Mqaddsa Marija, Omna u Sultana tagħna. Bi Kristus Sidna, il-mulej magħkom. Jiberikom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Imbierku l-mulej. Nroddu. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna sma' talb tagħna ħlesejna u jaqaf magħna, glorja lill-Missieru, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Marija Santissima, uri li inti jomna għalik isma' talb tagħna dak li twilet għalina u rid ikun iben tiegħek bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, ħlisna min-nar tal-infern, ħulġenna l-irwieħ kollha, speċjalment il dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Jew nikkontemplaw l-ewwel misteru tal-ferħ meta l-Anġlu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina mid-inbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna Amen. Islim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tieni misteru tal-ferħ meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Nikkontemplaw it-tielet misteru tal-ferħ meta Sidna Ġesu Kristu twieled fl-ar ta' Betlem. Issirna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-semek kan fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulej miegħek, mbirk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Kontemplaw ir-raba misteru tal-ferħ meta Sittna Marija ippreżentat lil bina Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Kontemplaw il-ħames misteru tal-ferħ meta Sittna Marija tilfet lil bina Ġesu u wara 3 ijiem sabitu fit-Tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikulli trid int kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum affrinna dnubietna bħalma nafru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżdaħlisna mid-deni. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek mberk inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijak mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Tolbu l-lum mod speċjali t-talba tas-Salve Reġina. Slim għalik sultana, om tal-ħnina, ħajja, ħlewa u tamatana. Slim għalik li l-ek najtu għali xaħna t-turufnati u li teva. Li l-ek nitnedu aħna li nibku nolf u f'dan il-wit ta' dmuħ. Ejja mela avukata tana dawar lejna dawk lajnin tijek tal-ħnina. Urina wara dan it-turufnament lil Ġesu, frott imbirek tal-ġuf tijek. Oħanina, Opija, Oħelwa, Verġni Marija. Itlob għalina Qaddisa Marija Umm Alla biex ikun jissoqilna dak li wedna Kristus. skont il-fema tal-Papa. Missirna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-semek hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mlija l-mulejmijek, mberk inti fost in-nisa u mberek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina midinbin issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Għatijom u mulej il-mistrieħ ta' dejjem, Ta' dejjem jiddi fuqhom. jistrieħ fis-slim Amen. litanija tal-Madonna, mulej ħnina, Mulej ħnina, Kristu ħnina, Kristu ħnina, mulej ħnina, mulej ħnina, Kristu smana, Kristu smana, Kristu il-qattal btana, Kristu il-qattal btana, Missier Etern Alla, ħenna lina, Iben Alla li fdejt id-dinja, ħenna lina, Spiritu Qaddis Alla, ħenna lina, Trinità Qaddis Alla wieħed, ħenna lina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazzom Alla, itlob għalina, imqazza xebba ta' ġbejbiet, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om il-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħnina, itlob għalina, Om tal-grazzja ta' Alla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u xebba, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, xebba kollok għaqal, itlob għalina, xebba li tistħoq kull qima, itlob għalina, xebba li tistħoq kull foħrija, itlob għalina, xebba kollok seta, itlob għalina, xebba kollok ħnina, itlob għalina, xebba dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, mera tal-qdusija, itlob għalina, tron tal-erf, itlob għalina, bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, amara ta' kull grazzja, itlob għalina, amara ta' kull tiba, itlob għalina, warda mistika, itlob għalina, torri ta' David, itlob għalina, torri ta' Lavorju, itlob għalina, dar ta' Deb, itlob għalina, arka tar-rab tal-ġdida, itlob għalina, bib tas-sema, itlob għalina, kewba ta' filgħodu, itlob għalina, saħħa tal-morda, itlob għalina, ken tal-midinbin, itlob għalina, faraġ tal-migranti, itlob għalina, faraġ tal-imniktin, itlob għalina, għajnuna tal-insara, itlob għalina, sultana tal-anġli, itlob għalina, sultana tal-patriarki, itlob għalina, sultana tal-profeti, itlob għalina, sultana tal-apostli, itlob għalina, sultana tal-martri, itlob għalina, sultana tal-konfessuri, itlob għalina, sultana tal-verġni, itlob għalina, sultana tal-qaddisin kollha, itlob għalina, sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba, itlob għalina, sultana mtella s-sema, itlob għalina, sultana tal-Rożarju mqaddes, itlob għalina, sultana tal-familja, itlob għalina, sultana tal-paċi. itlob għalina, Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, aħfrinna nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ismana nitolbuk mulej, ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina,
talba lil San Mikil. San Mikil Arkanġlu, idħol għalina fit-taqbida, kun int l-għajnuna tagħna kontra l-ħażen u t-tnassis tad-demonju, irażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa, int l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern lix-xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li ġerrew fid-dinja għat-telfin tal-erbieħ. Amen. Nitolbu u Alla li f'dan is-sagrament tal-għaġeb ħallejtilna t-tifkira tal-passjoni tiegħek għatina nitolbuk li nqimu l-misteru tal-ġisem u d-demm tiegħek hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitilna l-fidwa tiegħek. Int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Kun imbierek Alla, imbierek l-issem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-issem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-altar, imbierek l-Ispirtu Santu Paraklitu, imbierek għall-kbira Alla Marija Santissima, imbierek għall-imqazza Immakolata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni Om, imbierek San Ġusepp Arus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddissin kollha tiegħu. B'hekk naslu fit-tmiem dan il-mument ta' talb. Infakkarkom li l-lejla fis-6:30 tixxandar qudiesa mis-Santwarju Nazzjonali tal-Madonna ta' Pinu. Għada filgħodu fid-9:30 l-Arċisqof Charles Scicluna se jiċċelebra qudiesa mill-Kappella ta' Santa Marija Maddalena f'Ħaddingli. Ninformawkom li t-tfal jistgħu jsegwu l-liturġija tal-Ħadd fuq il-website bigkids.mt. Inħeġġu l-tfal u l-ġenituri biex iżuru din il-website u jidħlu fis-sezzjoni Liturġija tal-Ħadd. Infakrukom li d-dispensa tal-obbligu tal-qudies tal-Ħadd għadha fis-seħħ u għalhekk nappellaw lil persuni vulnerabbli biex fil-ċirkostanzi preżenti isegwu il-qudiesa mid-dar. Il-persuni mhux vulnerabbli huma mistiedna jattendu għal qudies fil-waqt li jkompli josservaw b'attenzjoni id-direttivi dwar il-prevenzjoni tal-COVID-19. Min jixtieq jgħin l-Arċidjoċeżi ta' Malta tkompli l-ħidma tagħha fis-soċjetà huwa mistieden jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk. Aktar dettalji
issibuhom fuq knisja.mt/donazzjonijiet. Grazzi u nsalmilkom.